Il-ħaddiem dejjem ifforma l-bażi tal-politika ta' dak li jemmen fih il-Partit Laburista, ta' dak wara kollox li jemmen fih il-pajjiż. Dan kien is-sentiment li wassal il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt li kien intervistat b'mod virtwali minn diversi ħaddiema fuq oqsma differenti f'pajjiżna f'jum il-ħaddiem. Il-Prim Ministru Abela beda billi sostna li relevanza ta' jum il-ħaddiem għall-Partit Laburista dejjem tibqa' tikber aktar ma jgħaddi żmien. Ir-relevanza ta' jum il-ħaddiem għall-Partit Laburista u għall-pajjiż tikber aktar ma jgħaddi żmien. Il-ħaddiem dejjem ifforma l-bażi tal-politika ta' dak li jemmen fih il-Partit Laburista, ta' dak wara kollox li jemmen fih il-pajjiż. Fost oħrajn, il-Prim Ministru kien intervistat minn ħaddiema li bħalissa jinsabu fuq quddiem fil-ġlida kontra l-COVID-19. Mistoqsi minn infermiera dwar is-suċċess tal-Gvern fil-kontroll ta' din il-mxija, il-Prim Ministru Abela fil-waqt li ringrazzjahom tal-ħidma sfiqa tagħhom ipponta lejn l-investiment li għamel il-Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa fl-aħħar snin. Nemmen illi s-suċċess li kellna fil-mod kif iġġilidna l-imxija tal-pandemija tal-COVID-19 huwa f'parti minnu minħabba dak l-investiment b'saħħtu li għamilna fil-qasam mediku f'pajjiżna dejjem investejna b'mod tajjeb ma qadniex lura. Il-pis finanzjarju kien wieħed kbir imma kien investiment fit-tajjeb. Fl-istess waqt li l-mexxej tal-Partit Laburista ringrazzja lill forzi tal-ordni kollha għal ħidma imprezzabbli tagħhom f'dan iż-żmien straordinarju, Robert Abela semma l-akbar bidla li jixtieq jara fil-korp tal-Pulizija. Nażel l-aqwa kandidat jew kandidata li se tkun qed tmexxi lill-korp tal-Pulizija fis-snin li ġejjin. Fiduċjuż ħafna fil-ħidma tal-korp tal-Pulizija tant nemmen f'korp li tul is-snin dejjem kien ta' importanza kbira fil-qasam tal-governanza f'pajjiżna. Assistent kap ta' skola irrimarkat ukoll it-tranzizzjoni maġla li saret fi sistema edukattiva għal għodod virtwali sabiex l-istudenti madwar Malta u Għawdex jibqgħu jirċievu l-edukazzjoni neċessarja. Il-Prim Ministru Abela spjega kif dan kien possibbli hekk kif il-Gvern kellu l-għodod lesti sabiex fil-mument li għalqu l-iskejjel mill-ewwel setet issir it-tranzizzjoni. Fost il-ħaddiema l-intervistaw lill-Prim Ministru kien hemm ukoll pensjonant li staqsa jekk hux se tibqa' tingħata priorità lil pensjoni fi żmien li ġej. Dik il-priorità ta' pensjonijiet b'saħħithom li kien hemm mal-Partit Laburista għadha priorità u tibqa' priorità l-inqas li nistgħu nagħmlu bħala ringrazzjament lejn tant u tant pensjonanti li bis-saħħa tagħhom qegħdin nesperjenzaw tant ġid illum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.